Meta fil-bidu ta' Lulju l-Ministru Austin Gatt neda s-servizz tal-Arriva kien qal il-poplu kellu jistenna rivoluzzjoni. Madankollu minn dakinhar sal-lum l-ilmenti dwar in-nuqqasijiet u l-problemi fis-servizz, partikolarment dwar ir-rotot li kienu mfassla mill-Gvern ma naqsux. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet il-passiġġiera kienu mwiegħda fost oħrajn li minn nhar it-tnejn il-karozzi tal-linja kienu se jibdew jaslu fil-ħin biex jiġbru l-passiġġiera minn fuq l-istages. Iżda l-ilmenti ta' nies, partikolarment dwar ħin twil ta' stennija fuq l-istages fix-xemx u dwar il-problemi maħluqa minn ħafna rotot komplew jippersistu. Il-kuntratt iffirmat mal-Gvern jobbliga lill-Arriva biex ma tħallix in-nies jistennew għal ħin twil fuq l-istages. Dan ifisser li l-kumpanija qed tikser il-ftehim li jgħid li jekk il-kumpanija ma tonurax l-obbligi tagħha teħel il-penali. Madankollu fil-ġurnal The Times il-Ministeru ta' Austin Gatt kien ikkwotat jgħid li l-Gvern ma jistax jieħu passi kontra l-kumpanija Arriva qabel Novembru li ġej, 4 xhur sħaħ wara li beda jopera s-servizz. Kelliem għal Austin Gatt qal li l-maġġoranza tal-vjaġġi huma tajbin, jaġlu u komdi. Mhux tal-istess fehem iżduma eluf ta' passiġġieri, tant li l-Arriva stess fil-jiem li għaddew qalet li sa issa daħlu għandha mal-65,000 ilment, medja ta' kważi 1,000 ilment kuljum.